L-avukati tan-negozjant Jorgen Fenech sospettat bil-kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia iridu jaraw il-laptops u l-hard drives tal-ġurnalista. Dan wara li għamlu rikors quddiem il-qorti tal-maġistrati fejn talbu sabiex it-tamir elettroniku ta' Daphne Caruana Galizia jiġi eżebit ħalli tkun evidenzjata l-innoċenza ta' Jorgen Fenech u bekk tiġi attakkata l-evidenza illi ressa il-qudiem ix-xhieda numru 1 fil-każ il-middleman Melvin Thoma. Fir-rikors l-avukati fakru kif Thoma saħaq illi Fenech qabdu sabiex ifittxlu lil xi ħadd sabiex jeħles mill-ġurnalista għaliex skont u kienet ser tippubblika storja dwar it-CEO tan-negozjant. Għal-daqstant huma jappellaw illi l-laptops u l-hard drives tal-ġurnalista huma ta' importanza kbira għad-diviża sabiex ikunu jistgħu jikkontraddixxu x-xhieda ta' Thoma. Rikors iffirmat mill-avukati Marian Camilleri, Charles Mircea u Gianluca Caruana Karen jgħid li l-pulizija għandhom obbligazzjoni ċara illi jiġbru u jippreservaw kull evidenza relatata mal-omiċidji kemm kontra kif ukoll favur l-akkużat, inkluż iż-żewġ laptops u 3 hard drives użati mill-vittma. Ta' min wieħed jinnota li dan it-tamir elettroniku kien intbagħat il-Ġermanja sabiex jiġi salvagwardat wara l-omiċidju. L-awtoritajiet Ġermaniżi rrifjutaw li jagħtuhom lura lill-awtoritajiet Maltin. Naf il-waqt li l-avukati spjegaw li l-Qorti Kostituzzjonali fil-każ ta' Alfred De Giorgio kontra l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali lura f'Diċembru tal-2019 kienet iddikjarat li l-evidenza kellha tiġi mitluba waqt il-kumpilazzjoni.